Kundanna doppja għal aġir ta' Joseph Caruana, kandidat laburista u uffiċjal f'Kastilja li nstab ħati li kiser kodiċi ta' etika fis-servizz pubbliku. Caruana, li huwa wkoll kontributur fil-medja tal-Partit Laburista, kien ippubblika fuq Facebook l-ismijiet u l-karti tal-identità ta' 300 akademiku li firmaw petizzjoni isejħu għar-riżenja ta' Joseph Muscat fl-eqqel tal-kriżi politika f'Diċembru li għadda. Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler qal li l-aġir ta' Caruana li fuq Facebook kiteb nafu minn intom kien wieħed inkwetanti. Din il-petizzjoni li Likja Caruana kienet qiegħda tiċċirkola fost l-akademiċi tal-Università ta' Malta u b'dik il-kitba Joseph Caruana kienet jattakka lill-akademiċi li ffirmaw biex jirriżenja Muscat minn Prim Ministru. B'kollox u kien ippubblika l-ismijiet u n-numri tal-karti tal-identità ta' 70 persuna li kienu laħqu ffirmaw il-petizzjoni meta din waslet għandu. U kien biss wara li dawn il-firmatarju għamlu rapport lill-Kummissarju għall-Informazzjoni u l-Protezzjoni tad-Dejta li Caruana neħħa dettalji minn fuq Facebook. Il-Kummissarju tal-Standards insista li Caruana ma messux ippubblika n-numri tal-karta tal-identità tal-firmatarji u peress li hu għandu kariga bħala Person of Trust f'Kastilja u mobbi b'responsabilta akbar minn dik li ġor persuna privata. L-aġir tiegħu kien meqjus bħala forma ta' intimidazzjoni lejn dawk li kienu għadhom ma ffirmawx il-petizzjoni kontra Joseph Muscat.